Għajnuni kunu miegħi din kienet lajta isterika tal-mexxej tal-Labor Robert Abela fħal qormi ftit ta' sigħat biss wara illi l-Malta Today ippubblikat l-inkjesta tal-Vitals fl-intir tagħha bit-titlu fil-faċċata tal-gazzetta jirreferi għall-akbar serqa li qatt sofrejna minnha bħala poplu. Maħkum minn paniku assolut Abela spiċċa jitkarra bħall-appoġġ tal-partitarji tiegħu hekk kif fl-aħħar jiem ħareġ b'mod mill-aktar ċar li qed jitlef il-kontroll ta' niesu stess. F'diskors qasir ta' ftit inqas minn 20 minuta Abela naqas għal kollox milli jindirizza fatt bħal dan illi ħasad pajjiż. U minflok dawwar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew vot ta' fiduċja għalih innifsu. Surrealment, minkejja dak kollu li ħireġ fil-beraħ brabta ma' Joseph Muscat, Abela ħass il-ħtieġa illi jiddefendi lill-predeċessur tiegħu bil-insista li taħt it-tmexxija ta' Joseph bdew ibidlu pajjiż. Imbagħad Abela reġa' dar għal famuż establishment illi ħoloq stess biex iwerwer lill-partitarji tiegħu. Bil-forzi kollha, bis-saħħa kollha tiegħu l-establishment. Irid illi t-8 ta' Ġunju ikun il-bidu ta' tmiem f'dan il-livell todju personali kapaċi jinżel l-establishment. U għal-plajjat u l-paniku biex in-nies jersqu qrib tiegħu jkunu miegħu, Abela appella lil familji biex jivvotaw biss lil-Labor. Biex tieħdu ħsieb familtkom ħaġa waħda biss importanti li tagħmlu. Isilfuni mill-ġlejt mandat b'saħħtu. Kummenti li ċertament juru il-livell ta' paniku illi Robert Abela jinsab maħkum minnu hekk kif fil-jiem li għaddew ħarġet ċara l-qasma illi għandu fil-partit tiegħu bil-faxxa ta' Muscat tajjat u tħeġġeġ lin-nies biex nhar it-tlieta jinżlu fit-toroq quddiem il-qorti.